Komplit tinstema l-kawża tal-Ministru tal-Intern Manuel Mallija u l-Avukat David Farrugia Sacco kontra s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borcio Olivier. Fix-xhieda tiegħu il-Ministru oġġezzjona l-artiklu li ntwera fuq il-website Malta Right Now waqt il-kampanja elettorali bit-titlu 3 esponenti laburisti involuti fix-xiri taż-żejt. Il-Ministru ħass li dan l-artiklu fih gideb sfaċċat għal raġunijiet politiċi. Semma wkoll il-pulizija qatt ma batet għalih brabta ma' dan il-każ. Mallija kompla jgħid li hu lest jirtira l-kawża kieku Paolo Borcio Olivier ammetta li sar żball, iżda minflok Borcio Olivier baqa' jinsisti. Il-kap tat-taqsima tal-aħbarijiet tal-Media Link Elin Attard qal li hu m'għandu l-ebda konnessjoni mas-sit elettroniku Malta Right Now u li ma kienx jaf min hu responsabbli minn dan is-sit. Qal ukoll li ma kellux jaqsam ma' din l-istorja. Xetu kollu Bondi li ammetta li ma kienx jaqbel ma' titlu tal-istorja li tellat fuq Malta Right Now. Il-kawża ġiet diferita. L-4 filgħodu raġel tax-xhieda tiegħu wara li allegatament għala xeba kbira minn żewġ pulizija. Ir-raġel qal li kien ġo restorant mal-familja tiegħu fejn ġo l-istess restorant ġew imwadba xi fliexken. Ir-raġel irreaġixxa u qallhom biex jieqfu u dak il-ħin ta' daqqa ta' pon fuq il-mejda fejn tqaċċtitlu iċ-ċappetta tad-debb minn idejh. U għaw sejjer lejn daru ntebaħ bin-nuqqas taċ-ċappetta u dar lura fejn iltaqa' mal-pulizija fin-naħat ta' Ħaġarqim. Wara li sab iċ-ċappetta r-raġel xed kif il-pulizija għalquh bejn il-karozza tiegħu u dik tal-pulizija. Għal ukoll iż-żewġ pulizija bdew ikellmu ħażin, qalbuh mal-art imma netjawh u tawh daqqit tasieq bil-konsegwenza illi ħarġulu ħafna demm. Il-pulizija ħadu lil dan ir-raġel id-depo iżda r-raġel ittieħed immedjatament l-isptar Mater Dei fejn skont iċ-ċertifikat mediku ix-xut kienet jara ċpar minn għajnu x-xellugija u kienet isofri minn ġrieħi gravi. Sa dan it-tant waqt li kienet jixed ir-raġel qal ukoll il-surġent kien ftit il-bot u m'għamel xejn biex iwaqqaf dan u sostna li kien hemm pulizija wieħed biss illi qabeż għalih. Kawża ta' dan l-inċident l-akkużat qal li minn 3 snin ilu l-hawn u li jiedu għadhom taħt xokk kbir, tant illi waħda minnhom għadha temtem. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa minn Carlos Cordina. L-om Jacqueline Abela rrakkuntat fil-qorti kif binta Amy mietet kaġun ta' meningite. L-om irrakkuntat kif binta bdiet tirrimetti u mill-ewwel ħadet lit-tifla l-isptar privat bit-tobba jgħidula li t-tifla kienet edbati minn dehydration u ndbatet lura d-dar iżda s-sitwazzjoni tat-tifla kompli tigrava bil-ġenituri jieħdu t-tifla l-isptar Mater Dei. Ir-riżulta li t-tifla kellha ammont ta' ċelluli tad-dem bojot, iżda t-tobba sostnew li t-tifla kienet edbati biss minn gastric flu u ma ridux jagħtu antibiotiċi. It-tobba li jisimhom ma jistax jixxandar qed jiġu akkużati ta' omiċidju involontarju fuq bażi ta' negliġenza u prattika ħażina u ma wieġbu mhux ħatja. Il-każ der quddiem il-Maġistrat Tonio Mikallef Trigona.